Lenti differenti dwar l-istudji teatrali, fejn bla limitazzjoni, persuna tiskopri lilha nnifisha tul il-proċess ta' esperimenti differenti. Perspettiva li żball ma jeżistix, imma minflok huma opportunitajiet ta' tagħlim. Dan huwa l-ambjent u l-spazju li joffri Theatre Lab Malta. F'intervista mad-direttur qabel waħda mis-sessjonijiet ta' taħriġ bħal-qormi, spjega kif huwa għaqqad żewġ passjonijiet li għandu, ir-rextar u t-tagħlim. Ħafna drabi hawnhekk bil-kontra naħdmu, inti jkollok biċċa xogħol li trid tagħmel u mbagħad l-għalliem jgħinek u jibni fuq dak li tagħti inti. Allura l-kunċett ta' żball laqas biss jeżisti, għaliex aħna ma nemmnux li tagħmel żbalji, imma l-żbalji huma biss opportunitajiet biex inti titgħallem. Theatre Lab Malta jaħseb għal nies li jħarsu lejn id-drama bħala passatemp, kif ukoll dawk li jixtiequ jinħarġu b'mod professjonali u persuni li permezz ta' drama jiskopru aktar lilhom infushom. Id-drama minħabba li nesploraw il-ħajja tal-bniedem hija opportunità unika biex tiskopri lilek innifsek, issir taf iktar lilek innifsek u għala le tibtallem anke tħares lejn il-ħajja b'mod iktar pożittiv għax għalina dik hija xi ħaġa importanti li t-Theatre Lab mhux biss jagħmlek id-drama imma jagħmlek anke persuna aħjar. Id-direttur tat-Theatre Lab Malta temm jgħid li t-taħriġ isir minn fost l-aqwa nies imħarġa fis-settur li b'tant imħabba u dedikazzjoni jaqsmu l-esperjenza tagħhom mal-istudenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.